Membri fih dan il-Forzi Armati ta' Malta fl-imkien ma' partiċipanti barranin ħadu sehem fil-Military Games organizzati b'Risk Putin Pairs. L-attività inkludiet diversi sfidi fiżiċi u kompetizzjonijiet militari fosthom, ġirijiet ta' resistenza, obstacle courses u eżerċizzji ta' teamwork kollha mirati biex jippromuovu stil ta' ħajja attiva u fl-istess waqt jinġabru fondi għal kawża importanti. Il-kmandanti tal-Forzi Armati sostnew li dan l-avveniment mhux biss juri l-preparazzjoni u d-disciplina tas-suldat Maltin, iżda wkoll l-impenn tagħhom lejn il-komunità u lejn dawk li għandhom bżonn għajnuna. L-ewwel ġurnata tad-day all right. Tieni ġurnata tibda tħossa, mbagħad il-final u l-aħħar ġurnata. Aktar diffiċli imma tgħaddi biex inti tiftakar li qed tagħmel xi ħaġa għal ġejt ta' karità u għal Putin u kers. Tagħmel kuraġġ. Let's go! Din l-edizzjoni ta' din is-sena hija l-ikbar waħda s'issa, parteċipazzjoni minn diversi timijiet internazzjonali. It's a very nice country here and the Maltese endurance, they are really strong, they are competitive, so looking forward to the next workouts. Familji u tfal attendew ukoll għall-attività li servit bħala opportunità biex il-komunità tersa aktar qrib il-ħidma tal-Forzi Armati. L-avveniment li qed juri lil Malta bħala ċentru għall-isport, id-disciplina u l-kollaborazzjoni internazzjonali se jkompli sal-ħadd li ġej.